Numru ta' tfal li jattendu skola sajf kellhom l-opportunità li jifmu aħjar l-importanza tal-użu responsabbli tal-flus permezz ta' tagħlim prattiku minn għalliema u professjonisti fis-settur finanzjarju. Il-proġett mexxa minn ġemma b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi u Skola Sajf. Il-qofol ta' din l-attività intlaħaq permezz ta' kompetizzjoni li saret bejn diversi gruppi ta' tfal ta' bejn is-7 u l-11 sena. Grupp minnhom żejjen siġra bi kliem relatat mal-litterizmu finanzjarju, tema li kienet diskussa waqt is-sessjonijiet fil-klassi. Bid-diversi ħsibijiet ta' tfal jiffurmaw il-qafas ta' dawn il-proġetti finanzjarji. Sa dan it-tanti tuni grupp ta' tfal li rebaħ din il-kompetizzjoni ħoloq logo għal-kompetizzjoni ġemma ta' din is-sena b'mod kreattiv u fi spirtu ta' tim. Wieħed mis-subien li ħasem f'dawn l-attivitajiet tenna li waqt dan il-proġett mhux biss fehem kif iqassam iktar il-flus bil-għaqal, imma kienet esperjenza sabiħa li jieħu sehem f'kompetizzjoni ma' tfal oħrajn. Biex nġemma l-flus u nixtri affarijiet oħra bil-flus li ġemmajt. Ħdimna ħafna biex nagħmlu l-poster u konna jisna eċitati jekk ħanirpu jew le. Is-Senior Manager ta' ġemma Marika Enriquez tennet li skola sajf toffri opportunità li tfal biex waqt li jqattaw il-ħin jilagħbu ma' sħabhom u ma jkunu qed jitalmu xorta, però b'mod informali. Jispjegat ukoll lan ewlieni ta' ġemma. Lan ta' ġemma huwa li jgħallem it-tfal jifmu kif jieħdu ħsieb il-flus, kif iqassmu l-flus minn eta żgħira, illi hemm ċertu prioritajiet fl-infiq, li pereżempju mhux l-ewwel nixtru t-toj imma l-ewwel pereżempju naraw li għandna l-ħwejjeġ qed jiġuna. Jiġifieri tibda minn aspetti bażiċi, ovvjament li mbagħad it-tfal ikunu jistgħu jibnu fuqhom aktar ma jikbru.